Qed ikomplu jqumu l-mistoqsijiet dwar l-isem żvelat minn Net News tal-priġunier li rnexxielu jdaħħal laptop fil-ħabs u jużah biex jaċċessa l-internet. Dan kif kellna l-konferma li Adrian Agius tal-Maksar kien juża WhatsApp fuq laptop u sansitra kien iniżżel materjal biex iqasmu lil sħabu l-priġunieri. Fil-fatt, Adrian Agius li qed jiskonta sentenza konnessa ma' qtil kien juża l-internet biex ixerret filmati li kien iniżżilhom online u jgħaddihom lil ħabsin oħrajn. Sa issa ħadd mill-faċilità korrettiva ta' Kordin għadu ma tkellem dwar din is-sejba ta' dan il-laptop lanqas mhu ċar kif tal-Maksar kellu aċċess għall-internet għalkemm sorsi oħrajn qed jindikaw li hu jaffinata internet key li biha jkun jista' jidħol online u jikkomunika jew jagħmel download ta' filmati. L-Ministeru tal-Intern u lanqas id-Direttur tal-Ħabs ta' Kordin għadhom ma kkummentaw fuq dan il-każ. Bil-Gwardjani infushom qed jistaqsu min tal-permess biex jiddaħħal dan il-laptop fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u kif tkissru s-siġilli li kienu tpoġġew mal-ports ta' dan l-istess laptop. Intant jidher illi l-ħabs stess sordna li ssir inkjesta interna iżda ma ġiet appuntata ebda inkjesta maġisterjali. Ittieħdet biss id-deċiżjoni li lil tal-Maksar ipoġġuh f'Division 6. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal illi għandhom jingħataw tweġibiet ċari u tintrefa' responsabilità sħiħa minn kull min naqas minn dmirietu u l-Ministru għall-Intern għandu jagħti rendikont dwar dak li qed jiġri fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Adrian Agius flimkien ma' ħuħ Robert Agius u anke Jamie Vella kienu ntbagħtu omorhom il-ħabs f'Ġunju ta' sena ilu wara ġuri li ddam 6 ġimgħat. Robert Agius u Vella instabu ħatja li provdew il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia f'Ottubru tal-2017. Adrian Agius u Jamie Vella instabu ħatja wkoll brabta mal-qtil tal-avukat Carmel Kirkop f'Ottubru tal-2015.